Ara xġarali, xamilli dak il-penti u x'konfużjoni, spiċċajt wara dil-lenti. Beki telqitni, għamlitni l-iskjaf taħħa, ħajti seħtitli, xamilli dak il-penti. Ma niflaħx iktar, inħossni ser niġġennen, u dana kollu minħabba dak il-penti. Rid nibqa' nxommu u ma qalbi nżommu, imma qabditni qed nilab dak il-penti u lajt beżbiża mill-kbar. Issa ħajti spiċċuta, il-mera saret id-dar, ser nibqa' ngħix fija beki ma ħafrit li qatt imħabti bqajt nurijiela biex forsi taħfirli, imma kollu għal xejn u lajt beżbiża mill-kbar. Issa ħajti spiċċuta, il-mera saret id-dar, ser nibqa' ngħix fija beki ma ħafrit li qatt imħabti bqajt nurijiela biex forsi taħfirli, imma kollu għal xejn. Ara fiex ġabni, xamilli dak il-penti, ġo din il-mera ħajti wisq differenti. Dejjem niċċassa u mdejjaq bija nnifsi, u dana kollu minħabba dak il-penti. Kif ħadd il-vizzju li rrid noqgħod inxommu, ma kienx biżejjed miegħi rid nibqa' nżommu. Bih ma jimnieħri li kienet qabditni, ħajti tkisritli minħabba dak il-penti. Lajt beżbiża mill-kbar, issa ħajti spiċċuta, il-mera saret id-dar, ser nibqa' ngħix fija beki ma ħafrit li qatt imħabti bqajt nurijiela biex forsi taħfirli, imma kollu għal xejn u lajt beżbiża mill-kbar. Issa ħajti spiċċuta, il-mera saret id-dar, ser nibqa' ngħix fija beki ma ħafrit li qatt imħabti bqajt nurijiela biex forsi taħfirli, imma kollu għal xejn.